Il-professur Clarissa Sammuċerri mid-Dipartiment tal-Istudji ta' Tfal u l-Familji fl-Università ta' Malta irreferi tal-studju li sar fl-2020 fost adulti bejn 18 u l-24 sena li wera li nofsom qalu li kellhom esperjenza ta' violenza domestika fid-dar. Qalet li l-effetti tal-violenza domestika fuq it-tfal huma kbar tant li ħafna drabi jibqgħu jinġarru għal ħajjithom u jimmanifestaw ruhom fi problemi bħad depressjoni u rabja kbira. L-ewwel ħaġa li tagħmel ħafna ħsara hija li inti tgħix fil-biża' kronika l-ħin kollu. Jekk noqdu naħsbu ftit aħna meta nkunu preokkupati b'xi ħaġa tinkwetana ħafna, għas tkun tista' tiffoka, għas tkun tista' taħseb xi ħaġa oħra, allura nistgħu nifhmu tfal ikunu pereżempju laqas jistgħu jiffukaw l-iskola l-ħin kollu nkwetati se jiġri jekk hux se tinqala ġlieda, jekk hux se wieħed mill-ġenituri jekk l-om se tweġġa', ġifieri dawn huma affarijiet li jaffettwaw saħansitra il-moħħ. Għall-laqgħa li ġiet organizzata mill-Equity Office fl-Università ta' Malta kien hemm preżenti oħt Bernice Cilja, Alessia Cilja Portelli li tkellmet fuq l-effetti tal-femiċidju toħta fuq in-neputijiet tagħha. Qalet li t-tfal isaqsu ħafna mistoqsijiet fuq dak li ġara u bħala familja jaraw li jweġbuhom u jkunu preżenti kemm jistgħu magħhom. Alessia Cilja Portelli qalet li l-effetti tal-femiċidju tant huma kbar fuq il-familja kollha li diffiċli wieħed jitkellem fuqhom. L-avukat Lara Dimitrijevic qalet li l-liġi tal-femiċidju neħid dak li kien jissejjaħ il-crime of passion, jiġifieri li wieħed joqtol fis-saħna tal-mument. Qalet li l-qorti hu post kliniku u nieqes mill-umanità u enfasizzat li hemm ħafna nuqqasijiet fis-sistema. Il-Kummissarju tal-Vjolenza Domestika u Vjolenza bbażi ta' ġeneru, Samantha Paġ Kazan, qalet li l-istrateġija tal-Gvern tenfasizza ħafna fuq il-kampanji edukattivi, speċjalment fl-iskejjel, bil-għanni minn età żgħira it-tfal ikunu konxji tal-krua li ġib magħha din il-vjolenza.